Ir-rapport tal-Eurobarometru pubblikat mill-Kummissjoni Ewropea jgħid li 89% tal-Maltin huma sodisfatti dwar il-ħajja u l-qagħda personali tagħhom għaliex huma influwenzati mill-prestazzjoni b'saħħitha tal-ekonomija Maltija. 83% tal-familji f'Malta wieġbu li l-qagħda finanzjara tagħhom hija tajba, filwaqt li 81% qalu ħajjithom sejra fid-direzzjoni tajba. 53% tal-Maltin li ħadu sehem fl-istħarriġ jemmnu li l-qagħda f'pajjiżna hija tajba. Hawnhekk il-medja fost il-pajjiż tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 46%. Dwar is-sitwazzjoni ekonomika 63% tal-Maltin wieġbu li hija tajba, filwaqt li l-medja fost il-pajjiżi Ewropej kienet ta' 39%. 61% tal-Maltin wieġbu li l-qasam tax-xogħol f'Malta sejjer tajjeb. Hawnhekk il-medja fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 43%. Min-naħa l-oħra r-rapport jindika tħassib dwar l-inflazzjoni u l-immigrazzjoni. Mistoqsija x'huma l-aktar kwistjonijiet li qegħdin iħassbuhom, 58% tal-Maltin qalu li jinsabu ħossbien l-aktar bl-inflazzjoni. 29% semmew l-immigrazzjoni u 25% semmew l-ambjent u l-bidla fil-klima. Dwar il-fiduċja tal-Maltin fl-istituzzjonijiet, 36% qalu li għandhom fiduċja fil-gvern, 4% aktar mill-medja fiż-żona euro. Fl-istess waqt 33% wieġbu li l-pajjiż sejjer fid-direzzjoni tajba, kontra 27% fost il-pajjiżi fiż-żona euro. L-isħarriġ huwa bbażat fuq intervisti li saru f'April li għadda ma' kampjun ta' madwar 500 persuna.